Membri parlamentari nazzjonalisti qed jieħdu l-istess pożizzjoni tal-Oppożizzjoni dwar is-smih mill-mepa dwar l-estensjoni tal-Power Station ta' Delimara. Il-mepa se tiddiskuti l-Outline Development Brief meta l-Awditur Nazzjonali għadu qiegħed jinvestiga l-oti tal-kuntratt lill-kumpanija Daniża BWSC. Din hija s-sitwazzjoni ta' double standards qed inħoloq madwar ma' dan il-gvern. Allura jien nibda nissuspetta li fil-verità mhux ġenwinament li l-Prim Ministru ma jridx li ssir id-diskussjoni biex ikun l-fatti kollha. U li dak li ħajjajt l-awditur, issa forsi l-awditur dak li ħajjajt forsi ma joġobx lili, forsi ma joġobx lilu. Dik inħallih fid-diskrezzjoni tal-awditur mhux ħan indaħallu l-awditur x'jagħmel u ma jagħmilx. Jiġifieri aħ jkollu r-rapport tiegħu. Imma jekk waqaf il-Parlament ma tieqafx il-mepa. Id-deputat nazzjonalista Franco De Boni jaħsibha bħal Joseph Muscat u f'intervista ma' ġurnal lokali juri tħassib tiegħu dwar is-smih tal-mepa. Kien il-grupp parlamentari nazzjonalista stess li propona li d-diskussjoni fuq il-kuntratt tal-Power Station f'mozzjoni mresqa mill-kap tal-Oppożizzjoni issir wara li l-awditur item l-investigazzjoni tiegħu. Id-deputat tal-gvern Franco De Boni jipproponi wkoll is-smih tal-mepa ikun pospost sakemm issir ir-riforma fl-awtorità. Waqt li De Bono tkellem fuq l-istess linji tal-kap tal-Oppożizzjoni fuq is-smih tal-mepa, deputati oħra, ministri u segretari parlamentari għadu lura milli jesprimu ruhom. Taqbel il-mepa tiddiskuti il-proġett tal-Power Station? Taqbel il-mepa tiddiskuti il-proġett tal-Power Station qabel ma jkun diskuss fil-Parlament? Ministru, jekk tippermetti li domanda. Taqbel il-mepa tiddiskuti il-proġett tal-Power Station qabel ma jiġi diskuss fil-Parlament? Taqbel il-mepa tiddiskuti il-proġett tal-Power Station qabel ma jkun diskuss fil-Parlament? No comment alissa, right? Taqbel il-mepa tiddiskuti il-proġett tal-Power Station qabel ma jkun diskuss fil-Parlament? M'għandix kummenti, thank you. Kollox fejn u f'waqtu. Prim Ministru, taqbel il-mepa tiddiskuti il-proġett tal-Power Station qabel ma jkun diskuss fil-Parlament? Sa fejn naf jien l-awditur jinsisti li aħna l-politiċi ma nindaħlux fil-proċessi tal-mepa u jidhir li jiena nagħmel sew jekk ma nindaħlx u nħalli li l-mepa timxi skont il-proċeduri tagħha. Bil-fors il-mepa huwa proċess li huwa totalment indipendenti mill-Parlament. Parlament ma ħajagħmel ebda valutazzjoni tajjeb jew ħasib fuq il-permess. Il-mepa ma tiddependix mill-Parlament, il-proċessi huma totalment differenti. Għalkemm il-proċess huwa differenti l-investigazzjoni tal-awditur, tista' tiddetermina ċerti affarijiet li kollhom effett dirett fuq il-kuntratt. Sakemm il-gvern ma ħax deċiżjoni li tkun xi tkun il-konklużjoni tal-investigazzjoni tal-awditur, jibqa' għaddej b'dak li diġà ddeċieda.